Michael Camilleri ta' 41 sena minn ħal-qormi magħruf bħala Talbżar ammetta li saq ġo grada ta' residenza u kaġuna ħsara fi proprjetà fin-Naxxar. Il-Pulizija spjegat li Camilleri ġie arrestat wara li ta' ruħu bidu fl-assa ta' ħal-qormi u ammetta li l-erba' li għadda saq u faqa l-grada ta' residenza fin-Naxxar. Il-każ seħħ tard l-erba' filgħaxija meta iskid f'żona mwarba fi triq Santa Clara fil-Mata b'limiti tan-Naxxar inkiser mill-preżenza ta' diversi uffiċjali tal-Pulizija li ntalbu jassistu wara li allegatament ġew sparati diversi tiri f'residenza. Il-Pulizija qalet li malli waslu fuq il-post innutaw xadba ta' residenza mkisra u xi persuni fuq ġewwa. Mill-ewwel stħarriġ ġie stabbilit li Michael Camilleri huwa il-persuna li saq bil-karozza ġo xadba u kissira. Dak il-ħin fuq ġewwa kien hemm żewġ tirġiel u 3 nisa, ħadd minnhom ma weġġa'. Fil-qorti ntqal li l-investigazzjoni għadha għaddejja minħabba li ġew sparati tiri ta' arma tan-nar. L-ispettur inkarigat mill-investigazzjoni ikkonferma li t-tiri ma kinux sparati minn Camilleri. Kienu propju l-allegati vittmi Kit u missieru Joseph Bezzina magħrufa tal-Ħarbux li mal-Pulizija qalu li kien Camilleri li daħal fil-proprjetà tagħhom. Il-prosekuzzjoni qalet li l-akkużat ikkopera u ħalli l-Pulizija fuq il-post fejn kien qed iżomm il-vettura. Intqal ukoll li l-karozza tiegħu kellha diversi ħsarat bil-faċċata tagħha mimlija tiri ta' arma tan-nar. Il-ħsarat li saru fir-residenza jammontaw għal 500 euro. Sorsi qrib l-investigazzjoni qalu li wieħed mill-irġiel arrestati kien ġie investigat dwar sparatura li seħħet fis-satra tal-lejl f'nofs Mejju li għadda f'Ħal-Qormi. Dakinhar kienu ġew sparati bosta tiri lejn showroom tal-karozzi fi triq l-Imdina. Ħadd ma kien weġġa' iżda kienet saret ħsara fil-ħġiġ tal-faċċata tax-showroom u f'vettura li kienet ipparkjata fuq ġewwa. L-istess sorsi tennew li l-Pulizija qatt trid tistabbilixxi hemm xi rabta fil-motiv bejn l-isparatura f'Ħal-Qormi u dik tal-erba' li għadda fil-Matab. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Jean Paul Grech sabet li l-Camilleri ħati u kundannatu sena ħabs sospiżi għal 3 snin. Huwa immultaħ ukoll 3,000 euro u ordnalu jħallas tal-ħsarat lill-allegati vittmi fi żmien 6 xhur. Il-Maġistrat Grech ħareġ ukoll ordni ta' trażżin fil-konfront tiegħu u skwalifikalu l-liċenzja tas-sewqan għal 3 xhur.